Mami, talax. U binti x'inqala għalek? Mami tini daqxej. X'war dirti nidaqxej, mla nsejt qabel ma żewweġ doda tajtek? Il-bisita fuq kemm xrajtlek minn dak l-għandhom id-drab fin. Nofs komma u komma twila, anke xrajtlek imqaxtin. Bidilata taħt mhux waħda, xtrajtlek kollox mill-aħjar. Xtrajtlek xi 6 par iżraben, kalzetti xi 20 par. Ħwejjeġ xrajtlek ta' kull moda, imkatar mimli bagol. Zaba qalbi x'tisboħ wiċċek sa xrajtlek parrokka wkoll. Xtrajtlek handbag u portmoni, kont qabbatni ferħ ta' ġenn. Għax idwa xtrajtlek ombrella, biex fi xita taħt ta' tisken. Imsilet xrajtlek mill-isbaħ, li ntoġbu l-dilettanti, ċeppetti u ġizirajjen, sa ġurketta diamanti. Xrajtlek dar armata b'kollox, ħalletek fil-kira frank. Karozza sbejħa għal taħtek tfajtlek il-fil-lira l-bank. Isma mami, jaqaw dal-għodu għampu bin-nervi, għadni metlek xirrit. Unqas importani u għek xi ħaġa mur ixtrija. Ta' bidi xtrajtlek mill-isbaħ minn tal-aqwa sinjorun li meta tgħaddi minn fuqhom fihom taħbi iż-żarbun. Għamra xtrajtlek mill-aqwa television tal-kisħin biex bidejk ma taħsirx ħwejjeġ xrajtlek il-washing machine. Veru tajtni dota kbira, għadbħal bintek kont tismani, immisra ma nafġaralek bajnejk ma tixtiex tarani. Għalċi naħsiblek għal kollox, żgur ma fija nieqexxejn. Pitturata fuq it-tila, illi tpaxxi lill-għajnejn. Għandek il-kamra tal-banju, li fija kollox lussus. Peress li tħobb l-annimali, xrajtlek il-kelb u l-qattus. Anke xrajtlek air condition, ħara binti kemm nistmak. Biex fi xitwa jżommok sħuna u anki fis-sajf jifriskak. U ejja mami tini daqxejn. Muġġatlek marriċ imma kemm inti tosta. Mal-post għandek il-ġardina fija l-aktar siġar sbieħ. Anka swimming pool daħħaltlek biex toqgħod tibbaħbaħ fih. Veru tifla ma tafx tistħi, u għandek wiċċek ma fih żejt. La da xejn u inqas ħafna, tista' titlaq minn fejn ġejt. Kull ma ridda xejn tal-abra, ma kellikx għax tieħu tajja, għax inħossa qed nikkiżni għandi ġiġa ġo saqajja. Idħol l-ewwel la taġġi biex, ħannaraw jekk naqlawix.